Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum ilħaq is-sultana ta' nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġit mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum ilħaq in-nies ta' Ninwe qed iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-profeta Ġona huwa dak li Ġesu jsemmi darbtejn fl-Evanġelju llum u speċjalment jenfasizza s-sinjal ta' Ġona. Dan għaliex kien qed jitkellem ma' nies illi riedu sinjal minn għandu. Isu kien diġà għamel ħafna sinjali bil-mirakli li għamel. Ma dawn rridu sinjal spettakolari, xi ħaġa li taġġeb lil kulħadd. U Ġesu jgħidilhom ebda sinjal ma jingħata l dan in-nisel li fis-sinjal ta' Ġona. Min kien Ġona? Ġona kien profeta tat-Testament il-qadim li l-Lut kienu jafu bih u l-uniku profeta illi fil-bidu irrifjuta il-missjoni li Alla rrid minn għandu. Għax Alla rridu jmur għand in-nies ta' Ninwe u Ġona irrifjuta u anzi telaq il-bogħod minn Ninwe biex jaħrab minn hemmhekk. U nafu l-istorja ta' kif dana spiċċa fuq ġifen u mbagħad għamet mal-tempata u konkludew li aħjar jitfgħu lilu l-baħar biex il-baħar jiġi kalm u mbagħad spiċċa f'żaq ta' ħuta kbira għal 3 ijiem sakemm imbagħad salva Alla salvah u meta reġa' millu l-istedina mbagħad aċċetta li jmur għand in-nies ta' Ninwe jippritkalhom hemmhekk u bis-saħħa tal-predikazzjoni tiegħu nidmu u daru lejn Alla. U x'kien is-sinjal ta' Ġona? Ġesu isemmi l-Ġona anki fost ieħor fl-Evanġelju biex jurihom illi is-sinjal qawwi li kien se jagħti kien propju il-mewt u l-qawmien tiegħu. U bħalma Ġona għamel 3 ijiem fiż-żaq tal-ħuta, hekk Ġesu kellu imut u wara 3 ijiem iqum mbagħad għal ħajja ġdida jirxoxta. U bħalma Ġona mbagħad kien għan-nies ta' Ninwe sinjal ta' predikazzjoni u għenhom biex iduru lejn Alla jikkonvertu, hekk it-tħabbira tal-qawmien mill-mewt ta' Ġesu kellha tkun dik li ġġib il-maħfra ta' dnubiet, ir-rikonċiljazzjoni tal-poplu ma' Alla. Femuh in-nies? Ma tantx jidher li femuh. Żgur illi ħafna minnhom ma aċċettawx. U għalhekk Ġesu jgħid hawn min aqwa minn Ġona, hawn min aqwa minn Salamun. Għax jekk Ġona xandar il-kelma ta' Alla, Ġesu kien il-kelma ta' Alla li saret bniedem. U jekk Salamun kien bniedem għaref u kienu jiġu mill-bogħod bħalma jsemmi hawnhekk fl-Evanġelju biex jisimgħu l-erf tiegħu, Ġesu kien il-milja tal-erf. Imma n-nies, ħafna min-nies ma aċċettawx, irrifjutawh. U għalhekk Ġesu jsejħilhom nisel ħażin għaliex setgħu jaraw u ma aċċettawx.
x'inhu il-messaġġ li jagħti lilna llum? Aħna Ġesu jistedinna biex narfuh bħala il-kelma ta' Alla li saret bniedem, bħala il-milja tal-erf u bħala dak li għeleb il-mewt, irxoxta l-ħajja ġdida u bis-saħħa tal-mewt u l-qawmin tiegħu lilna tagħna ħajja ġdida. U għalhekk Ġesu jistedinna, jastedina aħna fidejna jekk naċċettawx jew nirrifjutawx. Imma innutaw ħaġa importanti li turina anke l-esperjenza tal-ħajja. Li meta aħna nilqgħu il-Ġesu l-kelma tiegħu, aħna li ngawdu, aħna mmorru aħjar. U meta nirrifjutawha, aħna li nbagħtu. U dak li jgħod lina personalment jgħod ukoll għas-soċjetà. Meta s-soċjetà bl-għażliet tagħha timxi ma' dak li urina Ġesu, is-soċjetà kollha tgawdi. Imma meta tarmi dak li għallinna Ġesu, li għallimna hu, ibati kulħadd, tbati s-soċjetà kollha. Jew nitolbu llum il-mulej mdawlin minn din il-kelma tiegħu li aħna ma nkunux bħal dan in-nisel ħażin li jsemmiju fl-Evanġelju, imma nkunu dawk li lilu nilqawh narfuh bħala il-kelma ta' Alla li saret bniedem, bħala il-milja tal-erf, bħala dak li bil-mewt u l-qawmin tiegħu lilna salvana u tagħna ħajja ġdida. U nibqgħu naċċettaw lilu nilqawh u nimxu warajh bħala t-triq, il-verità u l-ħajja.